Bħala parti mill-pjan tiegħu li jerġa' jġib lill-Partit Nazzjonalista fuq saqajh kemm il-darba jiġi elett fil-kariga ta' deputat kap għall-affarijiet tal-partit, id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo qed jipproponi li jiftaħ il-bibien tad-Dar Ċentrali għall-wiri tal-films u għall-quddies. Madankollu dan bil-patt u l-kundizzjoni li biex in-nies tattendi għal dawn l-attivitajiet irid ikollhom is-sħubija tal-partit. F'attività fil-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' Ħalaxaq, is-Sur Arrigo qal li jrid jara l-istamperija attiva. Qal li wara li fid-Dar Ċentrali infetħet il-kafetterija u l-bar, twaħħlu żewġ big screens u se jibdew juru l-logħob tal-futbol u l-films u qed jaħseb li jibda jittella l-quddies nhar ta' Sibt jew Ħadd. Se nistgħu nikkombinaw xi attivitajiet il-ħin kollu hemmhekk u għaliex le għalma qal id-dottore il-quddies nhar ta' Ħadd jew nhar ta' Sibt b'xi attività. Film night, xi attività, xi night l-entertainment per kasu wkoll. Madankollu qal li biex wieħed jattendi għal dawn l-attivitajiet irid ikun membru. Biex tipparteċipa mal-attivitajiet trid tkun membru. Allura min ma jkunx membru jista' jidħol membru biex jidħol għal dawk l-attivitajiet. Id-deputat Arrigo li qed jikkompeti għal kariga ta' viċi kap mad-deputat nazzjonalista Tony Bezzina qal li din kienet waħda minn sensiela ta' proposti li se jwettaq f'każ li t-tesserati jagħtuh il-fiduċja fl-elezzjoni li se ssir is-Sibt tal-ġimgħa d-dieħla. Intant s'issa għadu mhux magħruf min se jkun is-saċerdot li se jibda jqaddes fid-Dar Ċentrali.